Bħallum 97 sena ilu ntemmet l-ewwel gwerra dinjija, avveniment li kien immarkat tul il-jum tal-erba' permezz ta' jum it-tifkira. Kien propju fil-11 sija tal-11 jum tal-11 xahar fl-1918 meta l-ġlied li kien ilu għaddej 4 snin intemm. Fir-Renju Unit diversi stazzjonijiet tat-televiżjoni uraw l-arloġġ tal-Big Ben idoqq mat-tokki tal-11 ta' filgħodu. Numru ta' veterani uffiċjali nġabru quddiem is-Cenotaph Memorial f'Londra filwaqt li mijiet ta' nies inġabru fi Trafalgar Square u ma segwew 2 minuti ta' silenzju. Fi Franza tmiem l-ewwel gwerra dinjija kien imfakkar b'ċerimonja ħdejn l-Arc de Triomphe f'Pariġi. Il-President Franċiż François Hollande flimkien mal-eks President Nicolas Sarkozy attendew għaċ-ċerimonja fejn tpoġġew fjuri fuq il-qabar tas-suldat mhux magħruf. U waqt li jinsab f'pajjiżna l-Valletta Summit, Hollande flimkien mal-President ta' Malta, Mary Louise Coleiro Preca, poġġew girlanda tal-fjuri fiċ-ċimiterju tal-Addolorata fuq l-oqbra Franċiżi. Waqt l-ewwel gwerra dinjija, Malta servit bħala post ta' kura għal dawk midruba u għaldaqstant fl-Addolorata indifnu numru ta' Franċiżi li mietu f'pajjiżna huma jieħdu l-kura. L-ewwel gwerra dinjija ntemmet f'Ġunju tal-1919 meta kien iffirmat it-Trattat ta' Versailles, gwerra li ħażdet il-ħajja ta' iktar minn 9,900,000 suldat.